sal ta' settembru li għadda użarru Malta bil-vapur aktar minn 386.000 passeggjer. Dan ħareċ minn ċifri tal-Ufficio Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li urew izjiet min pasijir, ta' izjiet minn 230.000 passeggjer meta ma l-istess periodu ta' s-sena li għadiet. Min dawn kien hemm aktar minn 2600 passiġġier li ġew bil-vapur u li nizlu għawdex. Fl-ewwel disa ta' tas-sena ġew Malta 222 vapur ta' turisti. Kważi 60 tal passiġjeri li ġew bil-vapur ġew minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-iżjed pajjiżi minn fejn ġew il-vapur bit-turisti huma Renju Unit, il-Ġermanja u l-Italja. Il Miċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li bejn Jannar u Settembru li għadda, l-aktar li ġew Malta bil-vapur kienu turisti fil-kategorija tal-età ta' bejn l-40 u 59 sena.